Il-futur taż-żewġ Viċi Kapijiet Nazzjonalisti David Agius u Robert Arrigo huwa inċert, kif it-tnejn li huma ma taw l-ebda konferma li se jibqgħu fil-karigi tagħhom jekk Bernard Grech ikun magħżul mit-tesserati biex ikun Kap Nazzjonalista. Il-Maltatoday rappurtat li Bernard Grech għadu ma ltaqax la ma wieħed u lanqas ma l-ieħor mill-Viċi Kapijiet biex ikun diskuss il-futur tagħhom taħt it-tmexxija tiegħu. L-Istatut Nazzjonalista jorbot li żewġ Viċi Kapijiet fil-karigi tagħhom sal-elezzjoni ġenerali li jmiss, sakemm ma jirriżenjawx huma minn jeddhom. Palissa Arrigo huwa wkoll il-kaxxier wara li ma nstab ħadd flok Antwan Zammit li kien kaxxier. Dan kien dan biss mill-Milizza San Stefnu wara li One News kixef kif kien tella filmati fuq YouTube wara li l-kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet waqfet turi il-films pornografiċi. Sa dan it-tant jidher li t-taħwit u l-ġlied li għal sajf ieħor ħakem lill-Partit Nazzjonalista qed jaffettwa anki liż-żewġ Viċi Kapijiet. Fil-fatt, Robert Arrigo konferma mal-Maltatoday li għadu ma ltaqax ma' Bernard Grech. Mistoqsi għaliex Arrigo stiden lill-Gazzetta biex tagħmel dik il-mistoqsija lil Grech. Jekk iż-żewġ Viċi Kapijiet jibqgħu anki wara li jitla' Bernard Grech, dan tal-aħħar se jsib żewġ Viċi Kapijiet lejali għal Adrian Delia li skont il-Maltatoday tħallel il-kap il-ġdid bidejh marbutin. Fl-eventwalità li Bernard Grech jilħaq Kap Nazzjonalista ikun jista' jneħħel lil Arrigo minn kaxxier tal-Partit, iżda mhux minn Viċi Kap. U f'konferma ta' kif jidher li l-ġlied fl-istamperija se jkompli anke jekk jitlaq Delia u jidħol Grech minn floku, Arrigo kien xettiku dwar kemm Grech jista' jgħaqad lill-Partit Nazzjonalista mill-ġdid.